B'investiment ta' 25,000 euro l-Kunsill Lokali ta' Ħallija xtara vettura elettrika minn fondi tal-leża biex tinduża għal ħtiġijiet ta' residenti u l-anzjani tal-lokal għal bżonnijiet ta' kuljum. Is-Sindku ta' Ħallija Anthony Dalli iddeskriva dan il-proġett bħala investiment ieħor tal-Gvern ċentrali fih dan din il-lokalità. Dan huwa strument ieħor biex nwasslu ir-residenti anzjani tagħna kemm l-Isptar Mater Dei, il-Klinik ta' Birkirkara u San Luqa. Dan qed isir anke bl-għajnuna tal-impjegati tal-Kunsill li nwasslu lil dawn l-anzjani għall kumdità tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli innutat kif dan huwa proġett ieħor frott ta' ftehim li kien iffirmat mal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Il-Kunsill Lokali ta' Ħallija huwa kunsill ieħor li qed jibbenefika minn ftehim bejn l-EżA u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali sabiex ikunu r-residenti li igawdu minn proġetti u proposti li l-Kunsilli Lokali resqu. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri li hu politikament responsabbli mill-EżA innota l-importanza tas servizz moti li qed jingħata b'vettura ambjentalment sostenibbli. Is-servizz li qed jingħata huwa l-aktar importanti. Jiġifieri servizz lill-anzjani sabiex iwassalhom f'diversi postijiet essenzjali fosthom sabiex jattendu appuntamenti mediċi. Ħajibqa' jkun hemm dan l-impenn li nibqgħu ninvestu fil-komunità anke bi sħab ma' diversi kunsilli lokali madwar pajjiżna.